Fl-isfond ta' baħar u irdumijiet pittoreski li kemm il-darba ġibdu lejhom diretturi ta' Hollywood se tittella attività f'Għawdex fil-jum li jfakkar it-tielet anniversarju minn meta mewġa qawwija ta' id-daqqa tal-mewt li ttieqa ta' Dwejra. Nhar it-8 ta' Marzu li huwa wkoll jum il-mara, fi Dwejra se tittella t-tielet edizzjoni ta' Dwejra Looking Beyond, attività li tippromuovi l-Gżira Awċija għal karatteristiċi uniċi tagħha u li din id-darba se tkun miftuħa għal pubbliku. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri sqar li minkejja li ttieqa waqgħet 3 snin ilu, illum qiegħda titgawda minn diversi għaddasa. Minkejja li ftit ta' snin ilu propju tlifna biex ngħidu hekk it-tieqa ta' Dwejra, hawn diversi siti oħrajn ta' interess pubbliku u għal daqstant anke bħala Ministeru għal Għawdex se nkunu qegħdin noffru lid diversi siti hawnhekk kemm it-torri kemm anke free boat rides ikunu jistgħu jiġu aċċessati mill-pubbliku b'mod b'xejn. L-anaħari ta' din l-inizjattiva huwa li tarraf il-pubbliku dwar il-meravvilji ġeoloġiċi li joffru l-irdumijiet ta' Dwejra filwaqt li tiċċelebra l-mara fil-jum id-dedikat għalija. Dawn biex ngħidu hekk iż-żewġ attivitajiet f'din l-istess ġurnata ser joffru spazju għall pubbliku kollu sabiex igawdi din iż-żona b'mod b'xejn fid-diversi siti li hawn madwarna u għal daqstant din ser tkun attività oħra li ser nkomplu wkoll permezz tagħha nattiraw aktar turiżmu lejn il-Gżira Awċija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.